Furjanis ta' 40 sena li jismu Mistax Xandar bordni tal-qorti nżamm arrestat wara l-ġie akkużat li waqt argument attakka u darab gravi li s-sieba tiegħu biċċa imkisra ta' mera. Quddiem il-maġistrati Farrugia l-Ispettur Eman Heyman spjega li s-sibt wara nofsinhar il-Pulizija intalbet tintervjeni wara telefonata li rċevit dwar storbju mid-dar tal-akkużat. Quddiem il-bib ta' barra, il-Pulizija sabet lil l-omm il-vittma tipprova tidħol ġewwa biex l-uffiċjali setgħu jitlu fid-dar kellhom jisfurzaw il-bib ġewwa u sabu li l-akkużat jattakka lis-sieba tiegħu biċ-ċamera imkisra. Il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsiem mill-arrest meta saħansitra qiset il-kondotta kriminali tal-akkużat. Kevin Borch ta' 42 sena mill-Fgura tressa l-qorti akkużat li kien vjolenti mal-uffiċjali tal-Pulizija wara li tkeċċa minn klabb f'Paċeville. Quddiem il-Maġistrat Farrugia l-Ispettur Xavier Baldacchino spjega kif matul il-lejl ta' bejn is-sibt u l-ħadd li għadda wara ġlieda li bdiet fil-klabb u komplet barra l-akkużat għeddet li l-Pulizija u kien vjolenti fil-konfront tagħhom. Meta qiset il-fatt li Borch ammetta mill-ewwel il-qorti multatu 900 euro u tagħtu sentenza ta' ħabs għal sena sospiża għal sentejn.